Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Aħna saċerdoti Don George Frendo, Don Mikel Gaja u jien qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. Illum nagħlqu 41 sena għas-sisejn u ġejna biex niċċelebraw dil-quddiesa biex nirringrazzjaw lill-Alla. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal-ruħ Sophie Kolser. Ħanilu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, bil-ħallejt merijiet. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti qiegħdna fuq il-familja tiegħek mhux għax rajt xi merti fina, iżda biss bi grazzja tiegħek li ma bħala. Għamel li aħna naqdu kif jixraqlek il-Ministeru u l-Uffiċċju Saċerdotali. U li taħt il-ħarsien tiegħek immexxu lill-poplu li inti fdajtilna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan, flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, fihom is-salvazzjoni għejntek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Aħna xejn ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-misteru tagħna ma jaqax fil-għajb. F'kollox inqisu ruħna bħala ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fid-dbatija, fid-dieqa, fis-swat, fil-ħabsijiet, fit-tixwix, fit-taħbit, fis-sarit, fis-sarat bl-arqat, fis-sawn, bis-safa tal-qalb, bl-erf, bis-sabar, bil-ħlewwa, bi-spiritu qaddis, bl-imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa ta' Alla, bl-armi tal-ġustizzja fuq il-lemin u fuq ix-xellug, fil-ġieħ u fl-għajb, kemm jekk jgħidu l-ħażin u kemm jekk jgħidu t-tajjeb fuqna. Iżommuna bħala nies qarrieqa, lilna li ngħidu s-sewwa, bħala nies li ma jafhom ħadd, għad li kulħadd jafna, bħala nies xixer il-mewt, għad li aħna ħajjin, bħala nies ikkastigati, għad li maħniex mogħtijin għall-mewt, bħala nies imdejqa, għad li dejjem ferħana, bħala nies foqra, għad li nagħmlu l-onja lil ħafna, bħala nies li ma għandhom xejn, għad li kollox huwa tagħna. Il-kelma tal-mulej. Kullu ħajr lil Alla. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġebitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-driħ minn qaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu.
Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Inqumu bil-wifqa l-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U li l-min ikun irid itellek il-qorti u jħoddlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd tiġalek timxi miegħu mejl wieħed mur miegħu tnejn. Agħti lil min jitolbok. U ddawwar spallejk il-min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel lezzjoni li smajna mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintejn, bħalissa qegħdin naqraw siltiet minn dejn it-tieni jittra, u fis-silta tal-lum San Pawl qiegħed jagħmel qisu rendi kont tal-ministeru tiegħu. Verament ma tantx kien feliċi wisq. San Pawl kien bniedem imħabbad, vjaġġa ħafna u kollox għamel għall-Vanġelu, għal Ġesu Kristu. Imma mhux dejjem kien mifhum, mhux dejjem kien apprezzat, mhux dejjem kien rikompensat tajjeb, anzi, donnu xin taqra din is-silta tgħid iebsa l-biċċa. Imma San Pawl m'għandux din il-mentalità, ma jimxejx, ma jagħmilx dak li jagħmel biex jgħidulu grazzi jew jgħidulu prosit, li jagħmlu għal Alla. U għalhekk din is-silta mhix ta' dwejjaq, imma hija ta' rebħa, Aħna x'hemm ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-Ministeru tagħna ma jaqax fil-għajb. Ara, f'kollox inqisu ruħna bħala ministri ta' Alla. Kemm hu kliem sabiħ imbagħad ta' San Pawl, kemm hu kliem sabiħ. Qisu qed jiġbor l-intenzjonijiet kollha tal-Ministeru tiegħu. Isma' dak li qed nagħmlu fl-aħħar mill-aħħar mhux għalina, mhux għal wiċċna, mhux għal kif qed tal-prosit jew għal grazzi, imma għal Alla. U noqogħdu attenti li nagħmlu mill-aħjar li nistgħu. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija silta oħra mid-diskors tal-Muntanja, bħalissa qegħdin naqraw siltiet mid-diskors tal-Muntanja, bdejna naqraw il-Beatitudni l-ġimgħa l-oħra, intom il-Meħ tal-Ħart u intom id-dawl tad-dinja. U llum Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa, dan id-diskors tal-Muntanja ma tantx huwa ħafif, huwa challenging ħafna. Fis-silta tal-lum Ġesu qed jgħid smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom. Ara Ġesu jollina fi grad. Għajn b'għajn u sinna b'sinna diġà kienet barka t'Alla. Dik kienet qiegħda biex tipproteġi lil dak li jkun. Jekk kien qtiltlek baqra, inti tista' toqtolli baqra, mhux 10. Għalhekk kienet dik il-liġi għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma Ġesu qed jgħid anzi iktar minn hekk. Jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. X'qed jgħid hawnhekk Ġesu? Ġesu irid ikisser il-katina tal-vjolenza. Tiqafx
kontra l-vjolenza, tpattejx, anzi ċedi ħalli l-katina tal-vjolenza titkisser. Aħna rridu mpattu bl-imħabba, qed jgħidilna Ġesu. Aħna 3 qassisejn kif semmejt fil-bidu qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. Kull sena niġu hawnhekk fis-Santwarju ta' Pino, ilna snin, ħafna snin, niġu hawnhekk kull sena, nirringrazzjaw lill-Alla u lill-Madonna talli iżomm idej fuqna, talli sejħilna l-vokazzjoni tagħna, anke il-vokazzjoni tagħna bħal dik ta' San Pawl hija misteru kbir, anke għalina nfusna, hija misteru l-vokazzjoni tajjeb. U nirringrazzjaw lill-Alla mhux biss tas-sejħa li għamlilna, imma wkoll tal-Ministeru tagħna, ta' dak li jafdana f'idejna. Ta' diffikultajiet ukoll. Il-Ministeru tagħna mhuwiex fuq ir-rubini, mhuwiex fuq kollox plain sailing, anzi, kultant insibu diffikultajiet ukoll. Imma nirringrazzjaw lill-Alla fl-aħħar mill-aħħar hu imexxina u jieħu ħsiebna u jipprovdilna tajjeb u għalhekk nirringrazzjaw. Nirringrazzjaw ukoll talli jibgħatilna ħafna nies madwarna li jgħinuna, familjari, tajjeb, raba, ħbieb, sewwa dak li naħdmu magħhom. Insibu ħafna għajnuna u għalhekk għandna x'nirringrazzjaw ħafna lill-Alla. Il-bieraħ il-Vanġelu jekk tiftakru Ġesu qalilna il-ħsad huwa kbir u l-ħaddiem huma ftejt. Kemm ħaġa sabiħa kieku llum ukoll niftakru nitolbu għas-saċerdoti, nitolbu għar-rajja tagħna, nitolbu għall-isfijiet tagħna, nitolbu għal daw kollha biex li jaħdmu fl-apostolat. Il-mulej jbierek il-ħidma kollha tagħna u jsejjaħ għal aktar ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Miġburin flimkien f'dan il-missiera tas-sema biex fi Kristu ma' Kristu u bi Kristu nofru sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u ta' tifħil lill-Alla, nitolbuh iseddaq ħajjitna fis-sliem billi jagħtina li ngħixu fl-imħabba tiegħu u tal-proxmu tagħna. Iqaf malejn mal-Knisja tiegħek jew tfakkar lil kull bniedem li għandu jħobb lill-Alla b'qalbu kollha u b'ruħu kollha u b'saħħtu kollha u l-proxmu tiegħu bħalu innifsu nitolbu. Dawwal il-fema tas-setanin tal-art biex fit-tħabbrik kollu tagħhom għal ġid ta' dawk li fuqhom jaħkmu ma jagħmlu xejn li jmur kontra l-liġi mqazza tiegħek nitolbu. Aħseb f'dawk li qegħdin iġalbu l-imrar tad-diskriminazzjoni minħabba r-razza, il-lewn, il-qagħda soċjali, l-ilsien jew ir-reliġjon tagħhom u għammel li kulħadd jaraf u jagħtihom drittijiethom u jħarsilhom id-dinjità tagħhom ta' bnedmin li huma nitolbu. Għati l-mistieħ ta' dejjem lil qaddejja tiegħek Sofi u lil rabatna mejtin kollha li fid-dinja fittxew dejjem li jħarsu l-kmandamenti tiegħek tal-imħabba nitolbu. Wettaqna bil-grazzi tiegħek biex nislu dejjem fil-ħarsien tal-kmandament tal-imħabba biex nibnu dinja aħjar fil-ġejjieni lejn il-bnedmin kollha li jgħixu fis-sliem bħal aħwa nitolbu. Tolbuk muli għalina l-koll, għalina s-saċerdoti, t-saċerdoti li l-lum ġejna nirringrazzjaw, u nitolbu għas-saċerdoti kollha. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Nitolbu għal dawk iż-żewġ żgħażagħ li din il-ġimgħa se jsiru djakni fid-djoċesi tagħna. Franklin Mikallef u Matthew Borg biex il-mulej jagħtihom l-ispirtu tiegħu. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Nitolbu għal rabatna mejtin kollha biex tagħtihom il-mistieħ ta' dejjem u nitolbu għal dawk kollha li xi darba jew oħra għenuna fil-Ministeru tagħna nitolbu.
Nitolbu għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, nitolbu għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, fosthom anke s-saċerdoti, kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, nitolbu wkoll għal dawk li jduru bihom. U nitolbu għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik, nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, inti dejjem tħejji ġejt bla qies għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbu f'kollox u fuq kollox u niksbu l-ġid kollu li għandek għalina li hu wisq aqwa milli qatt nistgħu nobsru jew nixtiequ. Bi Kristus Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-bulqin kollu għax fi trubietek tajna l-ħobs li għedin nofrulek. F'tottalajt u xogħol il-bniedem minnu jissera lilna l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-bulqin kollu għax fi trubietek tajna l-ħobs li għedin nofrulek. Trattatija u xogħol il-sena x-xogħol tal-ruħ il-qana mill-libu qudiemek wagħmel il-knuż dan is-sagrifiċċju li se nofru għad-daħħal. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifħir il-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tmexxi kollox bis-seta u t-tieba tiegħek. Ħares fina id-doni li tajtna bi grazzja tiegħek. U bil-qawwa ta' din l-offerta sedda il-qalb tal-poplu tas-saċerdoti. Ek li l-merħla tisma' dejjem mir-raj tagħha u r-raj ma jaqaf xieħu ħsieb il-merħla. Bi Kristus Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu minn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbejr infaħruk u ntennulek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċitu. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek il-ġej isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewiet. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Nħabbu l-mewt tiegħek mulej, nixandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew xamma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar ukoll fħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien. Mod speċjali Sophie Corser. Għamil li aħna li fik li bik u fil-mamudija mitet fibnek u bħalibnek tiri xoċta għal-ħajja. Ftakar ukoll futna raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena rina l-koll jitolbuk, għati li nawkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien ma' Verġni Mqazza, Ommalla, Marija, ma' żewġa San Ġusepp l-Apostol qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsabħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-miluħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrejt iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi l-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jnaħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nejdu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bidu u tmiem ta' kull virtu. Għatina li bil-qawwa ta' din tqarbina namlu dejjem id-dritt u nxandru s-sewwa biex bl-eżempju u bil-kelma tagħna immexxu l-qudiem il-fidili tiegħek fil-ħajja tal-grazzja. Bi Kristu siedna. Amen. Ħanejdu t-tlieta Vamarijiet lill-Madonna, tant għażiża għalina. Sliema għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Madonna ta' Pino, itlob għalina, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħaj lill-Alla. Madonna